F'kitba dwar l-ambjent fost oħrajn dwar l-użu tal-art il-Prim Ministru qal li din hija l-ikbar konsiderazzjoni li għandu pajjiżna. F'artiklu fil-ġurnal Kulħadd f'Jum l-Ambjent li fih elenka l-viżjoni tal-Gvern f'dan is-settur għaż-żmien li ġej, il-Prim Ministru tkellem dwar kif il-Gvern seta' kien aktar sensittiv f'ċerti oqsma. Fil-fatt hu kwotat jgħid iva stajna konna aktar sensittivi, imma lanqas missejna frazzjoni mill-art verġni li l-Gvern ta' qabilna missu r-rovina. F'mument fejn qed tinbet kontroversja dwar applikazzjonijiet tal-bini għoli f'ċerti żoni ta' Malta, il-Prim Ministru żied irridu nkunu wkoll koraġġużi u niddeċiedu sew fuq il-high-rise bħala mudell għal pajjiżna għal min irid jinvesti fid-dawl ta' art limitata. Għalkemm iċċara wkoll kif mhux għax xi ħadd ħolom bidea se tiġri bil-fors. Qed ninnota li tinkunu ġudikati fuq applikazzjonijiet u mhux deċiżjonijiet, kiteb il-Prim Ministru li fisser kif soċjetà demokratika kulħadd għandu dritt japplika. Intant il-Prim Ministru ta' wkoll eżempju wara ieħor ta' kif f'amministrazzjonijiet preċedenti l-art kienet arma elettorali u wieħed li mhux se jbiddel pjani lokali għax tkun ġejja xi elezzjoni biex jinqdew in-nies. Iżda l-art ma kienx l-uniku tema fl-artiklu tal-Prim Ministru. Tkellem ukoll dwar l-arja nadifa, l-ilma u l-biodiversità fost bosta temi oħra. Fisser kif brabta mal-arja iktar nadifa, dan il-Gvern għamel fit 3 snin dak li ma sarx f'25 sena bl-eluq tal-Power Station tal-Marsa u l-fatt li pajjiżna se jibda juża l-gass minflok il-heavy fuel oil fost deċiżjonijiet oħra li għamlu differenza. Fuq kollox il-Prim Ministru ddikjara li l-ġid li qed jinħoloq ma jfisser xejn jekk ma jkollniex arja iktar nadifa, spazji miftuħin u pajsaġġi sbieħ. Dan hu gvern li kapaċi jara fl-iżbalji tiegħu qal il-Prim Ministru li żied ma nistgħux ngħidu dan għax ta' qabilna kienu għar. Aħna nafu li bil-paċenzja dialogu mas-soċjetà ċivili u għaqdiet kapaċi nkattru kultura fejn l-ambjent ikun tagħna lkoll.